Is-sena 2021 ġiet u telqet u għasanna f'sena oħra u wara li tgħaddi s-sena diversi rapporti jibdew ħirġin biex jevalwaw is-sena li għaddiet. Permezz ta' rapport li ħareġ minn Google Trends, settur f'Google li evalwa n-nies tad-dinja x'qegħdin ifittxu fuq l-internet u s-sit Google sina nafu liema huma l-aktar kliem infittex mill-poplu Malti fl-aħħar sena. Skont Google Trends, f'Malta matul is-sena 2021 l-aktar ħaġa li ġiet infittxija kienet informazzjoni dwar il-COVID, bl-aktar kliem miktuba kienu il-vaċċin u ċ-ċertifikat tal-vaċċin. Dan ħareġ wara li diversi familji ddeċidew li minkejja il-pandemija xorta jisifru u telqu ftit mir-rutina ta' kuljum. It-tieni ħaġa li ġiet infittxija kienet l-Euro 2020 u l-kalendarju ta' dan il-kampjonat bit-tfittxija fuq dan is-suġġett jintensifika hekk kif l-Ingilterra u l-Italja ġew biex jilagħbu kontra xulxin għall-finali ta' dan il-kompetizzjoni. Fuq livell globali l-aktar ħaġa li ġiet infittxija matul is-sena 2021 kienet l-Afganistan u l-aħbarijiet u r-rapporti li għadhom ħirġin mill-pajjiż li jinsab taħt kontroll tat-Taliban. It-tieni ħaġa li n-nies madwar id-dinja bdew ifittxu u kitbu l-aktar fuqha din is-sena kien is-stock market fi New York u diversi investimenti li n-nies jistgħu jagħmlu taħt pandemija. Bl-aktar stocks infittxija huma l-AMC, il-GME u d-Dogecoin. Dan fil-waqt li l-pandemija tal-COVID tibqa' fost l-aktar suġġetti infittxija min-nies tad-dinja. Minn barra aħbarijiet globali u finanzjarji, in-nies fitxew ukoll aħbarijiet relatati mal-ikel, lob diġitali u atturi. Bl-aktar affarijiet infittxija jkunu l-ikla birrija tacos, il-logħba Popcat u fitxew ukoll dwar l-attur Alec Baldwin. Hekk kif dan l-attur għadu qed jiġi investigat wara li allegatament ħadet l-arma li kellu f'idu bil-konsegwenza li tmut persuna waqt xena ta' film.